Infrastruttura Malta ħarġet sejħa l-offerti għal proġett tal-wiet tal-imsida li se jara li jkunu eliminati traffic lights eżistenti permezz ta' żewġ flyovers ġodda. Dan il-proġett li ser isir b'investiment ta' 16.4 miljun euro ser jara li fil-wiet tal-imsida jkun hemm tkabbir tal-ġonn eżistenti fl-inħawi tal-monument tal-ħaddiem u bini mill-ġdid ta' sistema tal-quħ tal-ilma tax-xita. Hekk spjegat il-perit Audrey Testaferrate de Noto li stqarret kif il-proġett ser jagħmel it-triq waħda iżjed sigura għal dawk li jkunu qed jaqsmu. Se jsiru 3 pedestrian bridges biex ikun hemm iktar saħħa u sigurtà għal nies pedonali kif ukoll jitnaqqas il-community severance bejn il-naħat opposti tal-imsida. Hija spjegat kif iż-żewġ flyovers ser ikunu qed jaqdu triq il-Marina min-naħa tal-Pjetà u triq Emmej Vassalli li tagħti lejn triq reġjonali. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burch spjega kif dan il-proġett kien wieħed ilu mistenni mir-residenti tal-lokalitajiet fil-madwar. Huwa proġett illi n-nies, il-komunitajiet tal-Akwata, tal-Imsida, ta' Xbiex, il-Pjetà, Birkirkara huma kollha interessati illi tkun indirizzata darba għal dejjem il-konġestjoni ta' traffiku u diversi waqfiet li għandek bit-traffic light systems illi bħalma kien fil-każ tal-Marsa quddiem iċ-ċimiterju tal-Addolorata ħadmu għal numru ta' snin, però iż-żieda ta' attività fuq it-toroq tagħna issa qiegħda tikkawża dewmien u dak se nkunu qed neliminawh.